2204 persuni tilfu ħajthom kawża tat-TPIP fl-aħħar 4 snin. Bil-maġġoranza ta' dawk li mietu kawża tat-TPIP huma rġiel, tant li fl-istess perjodu b'kollox mietu 1681 raġel minħabba s-sigaretti. Bilan li jkompli ħeġġeġ kultura kontra t-TPIP, il-Gvern qed jieħu miżuri iktar ibsa. Tant li s-sena d-dieħla se tiddaħħal liġi li tipprojbixxi t-TPIP fis-sewqan f'każ li jkun hemm it-tfal. Din il-liġi se tkun qed tipproteġi passiġġieri milli jibilgħu tħaħen filwaqt li timmulta lil dawk li jpejpu fil-preżenza ta' persuni taħt 18-il sena, ben anke jekk it-twieqi tal-karozza jkunu miftuħin. Iżda x'jaħsbu n-nies dwar din il-liġi ġdida? Ħafna, jiena waħda minn dawk li ma nħobbx it-TPIP. Tajjeb ħafna għat-tfal. U anke fl-istess ħin distraction. Inti qed iddaħħan u d-duħan li sejjer lura. Ġeneralment il-baby jew it-tifel ikun wara. Kollu ħajibla kollox. Jiena ma naħsibx li jkun hemm għalfejn il-liġi għax dar tiġi minnek prattikament dajnek inti persuna tpejjeb u jkollok it-tfal fil-karozza. M'intix tpejjeb fil-karozza u hemm it-tfal preżenti, jinħu minni. Meta jkun hemm it-tifel tiegħi jew kellha tfal taħuti pereżempju fil-karozza tiegħi, m'għandekx idea li mhux naf li mhux ħanqabad sigaretti. Oħrajn jaħsbu li nfurzar fil-liġi huwa l-unika soluzzjoni f'dan ir-rigward. Naqbel magħha 100%. Missamilhom li jagħmlu anzi. Temmen li għaw minn għadu jagħmel hekk ġifieri. Żgur. Naħseb tintaf inti bħali u tkun għaddej bil-karozza. Ġifieri temmen li kellu jkun hemm liġi biex. Aw Malta hekk iva, trid tmissilhom il-but in-nies biex bħal speċi jobdu. Ħajba ħafna anzi missa ilha li ħarġet. Ġifieri taħsbu li xorta waħda taw ġenituri li jpejpu fil-preżenza ta' tfal f'ambjent magħluq hekk. Sab issipu. Min kollox issib. Il-maġġoranza tan-nies li tkellimna magħhom il-koll jaqblu ma' din il-liġi li se tkun qed tidħol fis-seħħ f'Jannar li ġej. Naħseb naqbel magħha naqbel. Ġifieri meta tara xi ħadd tipejjeb hekk, taħseb li jkun qed jipperikola s-sitwazzjoni ta' tfal tiegħu forsi wkoll? Naħseb kontu jpejjeb waħdu għall-inqas mhux bħal quddiem it-tfal. Sfortunatament il-pass frenetiku tal-ħajja il-ġenituri anke li jħobbu l-uliedhom ta' ħafna drabi laqqas biss ikun qegħdin jirrealizzaw illi qegħdin jagħtu eżempju ħażin u barra minn hekk jaffettwaw negattivament is-saħħa ta' uliedhom.